U l-istudenti Maltin se jerġgħu jkollhom l-opportunità li juru l-kreattività u l-aspett artistiku tagħhom fl-iskejjel wara li l-Kunsill Malti għall-Arti nida r-raba' sejħa l-applikazzjonijiet għal Kreattiv programm ta' fondi għal kreattività fl-iskejjel. Il-programm ta' fondi kreattiv għandu lan li jinvolvi artisti bħal kittieba, poeti, mużiċisti, artisti viżivi biex fl-iskejjel jaħdmu mal-għalliema u l-istudenti b'ħidma fuq proġetti innovattivi. Naraw aktar f'dan is-servizz ta' Sera li Żammit. We want you to use your really big eyes to look, and we want you to draw. We want you to draw trees and leaves and branches and twigs and things that you can see. Illum qegħdin fil-Kulleġġ San Ignazju, waħda mill-iskejjel li għamlet użu mill-Fond Kreattiv. Fond li jagħti l-istudenti l-opportunità li jinvolvu ruhom fil-kreattività u fl-arti mill-iskejjel tagħhom stess. L-enerġija qiegħda hemmhekk sewwa. Issa sankom naħlu baba. Komandkom żball! Jeskoni sew l-blaqis ta' Dolores. Ivankom żball! Kienet waħda mill-ewwel xewqat tal-prinċipal ta' dan il-kolleġġ, is-Sinjura Marija Pace, li trawwem sens ikbar ta' identità, imma xtaqet li din is-sens ta' identità tkun ukoll ma' kreattività u trawwim ta' talenti u potenzjal tal-istudenti fl-istudenti u l-membri tal-komunità tal-kolleġġ. U dan hu l-viżjoni tal-proġett kreattiv bħal-leħħa ta' kreattività li tixel l-immaġinazzjoni tal-kapijiet tal-komunità tal-iskola u flimkien noħolmu li mmorru lilin mill-kaxxa li stoltu naħsbu fiha u noħorġu l-immaġinazzjoni tagħna, l-kreattività u l-potenzjal kollu tagħna. U skola bħal tagħna li hija komunità kbira, hawnhekk hawn skola ta' 700 studenta b'staff il-fuq minn 150 membru ta' staff, di l-idea tal-prinċipal dejna noħolmu flimkien fija u tħanna lija b'entużjażmu, b'enerġija, għax dik li tik il-kreattività. Il-kreattività ma tal-ekx, il-kreattività tatik l-enerġija, tatik l-ispirtu, tatik il-motivazzjoni, tatik il-ferħ u l-entużjażmu li hawnhekk f'komunità żagħżugħa ħadna mill-ewwel. U għamilna l-ewwel kuntatti mal-artisti li huma ħbieb ta' din il-komunità skolastika u bdejna din iż-żerja propjament niżirawha f'pjanta li bdiet tikber u tiftaħ l-eruq tagħha u l-fjuri tagħha fl-iskola tagħna. Bis-saħħa tal-proġett kreattiv se nkunu nieħdu punti differenti minn qaddis li kien magħruf għall-ispontanjetà tiegħu, għall-enerġija tiegħu, kien qaddis li ma kienx jimxi man-normi, imma kien juża l-kreattività tiegħu biex jilħaq l-ideali li kienu kbar. U fuq dawn il-valuri propju tlaqna bil-ħolma tagħna. Għalkemm l-inizjattiva jisimha Proġett Kreattiv, f'din l-iskola aħna nħobbu nsejħulu proċess kreattiv. Bħala edukaturi aħna nemmnu mhux biss fl-aħħar outcome, imma nemmnu wkoll ħafna fil-proċess li jwassal għal l-aħħar rappreżentazzjoni. U bdejna propju bil-proċess ta' tfittxija u l-istudenti tagħna flimkien mal-membri tal-komunità, mal-familjari tagħhom, tħanna għal nistgħu ngħidula tnedija ta' inizjattiva fejn fittixna informazzjoni, ħabbatna bibil li s-soltu ma nħabtux, morna ġo biblioteki, għamilna mistoqsijiet, dorna mal-pajjiż kollu biex insiru nafu aktar dettalji li forsi ma konniex nafu bihom qabel. Dan il-proċess wassal biex il-kitba tal-iskript stess taħt il-gwida tal-awtur famus Malti Trevor Zara wassalna biex propju jkollna l-iskript li fuq imbagħad komplejna nimirħu mal-artisti kreattivi tagħna. Għamilna proġett dwar San Ignazju u kollha jagħmlu play u jien għamilt stampa, il-pinġejta jien u naqra riċerka. L-istampa se tkun użata fil-leaflets tal-play. Jiena ktibt poeżija fuq San Ignazju imma qabel għamilt riċerka fuq l-internet. Jiena għamilt riċerka kif kollha għamilt mudell. Aħna kellna nagħmlu proġetti rigward il-ħajja ta' San Ignazju. Jiena għażilt il-moment meta San Ignazju mar ġo knisja u ddeċida li ħalla x-xabla u sikkina hemmhekk. Per eżempju kolonni huma magħmulin minn rolijiet tal-kitchen rolls u hekk. Bażikament dan huwa replika tal-artal fejn San Ignazju ħalla x-xabla u sikkina tiegħu bħala devozzjoni mar li jagħmel lejl jitlob quddiem il-Madonna. Il-production tnieħu sem
f'Ġuvni 1. Id-direttur li qed jallimna huwa ħafna tħuli. All right. Għal eżempju l-ewwel nkunu Ġuvni 1, mbagħad Ġuvni 2, u mbagħad qisu jaqsmilna l-biċċiet biex dejjem inbidlu iżda dejjem uħossna li qed nieħdu sehem fiha. Din nikkomunikaw hekk, ġifieri nagħmlu tajjeb flimkienek. Biddilna ħafna partijiet, pereżempju jien l-ewwel kont Ġuvni 1, mbagħad kont Ġuvni 3, mbagħad kont San Ignazju biex inkunu nafu l-partijiet, ħalli mbagħad fl-aħħar mill-aħħar jekk inbidlu xi parti jew xi ħadd ikun immissjaħħa inkunu nistgħu nkunu minn floku. Il-musical se jittella fit-23 ta' Ottubru fil-għodu għall-iskejjel tal-kulleġġ tagħna. Fil-fatt mbagħad se nagħmluh ukoll fit-28 ta' Ottubru fil-għodu wkoll għall-iskola San Luigi. Kienet xewqa ta' Father Jimmy Bartolo li mmorru ġewwa San Luigi il-kulleġġ sabiex nagħmlu din il-preżentazzjoni hemmhekk peress li San Ignazju huwa l-fundatur tal-Ġiżwiti. Fil-fatt imbagħad l-aħħar rappreżentazzjoni se ssir hawnhekk terġa' l-iskola tagħna fil-31 ta' Ottubru fil-għaxija. Darba ikunu mstiednin il-ġenituri u l-komunità in ġenerali. Fil-fatt x'intara dik il-bissima fuq wiċċhom u dak l-entużjażmu huwa riżultat li b'mod kreattiv qed jitgħallmu, qed jagħmluhom artisti barra mill-iskola tagħna u fil-fatt tara ċerta sodisfazzjon. L-esperjenza kultant meta titkellem magħhom turi xi ritratti, eċetera, mara jgħidulek isma' tiftakar x'għamilna u hija esperjenza tajba ħafna tfal. Imaniċjat mill-Kunsill Malti għall-Arti b'kollaborazzjoni mat Direttorat tal-Kultura, total ta' 75,000 euro ġew allokati għall-programm ta' din is-sena. L-applikazzjonijiet għal dan il-fond imsejjaħ kreattiv jalqu fit-29 ta' Mejju. Aktar informazzjoni sur is-sit elettroniku maltaculture.com.